Il-Gvern biddel il-mod kif tingħata l-pensjoni lill-membri tal-korpi dixxiplinati li jweġġgħu waqt il-qagħdi ta' dmirijietom. F'każ li pulizija, soldat, gwardjan tal-ħabs jew membru tal-protezzjoni ċivili li ma jkunx laħaq ta' 25 sena servizz u jkorri b'mod gravi mingħajr ħtija tiegħu fuq il-post tax-xogħol se jingħata l-pensjoni sħiħa ta' 25 sena. Sa issa l-liġi kienet tagħti membru li ma jkunx jista' jkompli jaħdem minħabba natura tad-diżabilità proporzjon tal-pensjoni sħiħa skont kif maqbul minn bord. F'każ li l-membru tal-korpi dixxiplinati imut kawżat inċident waqt il-qagħdi ta' dmirijietu, id-dipendenti tiegħu jirċievu l-pensjoni sħiħa tal-25 sena wkoll. Il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela ħabbar din l-emenda lir-rappreżentanti tal-erba' korpi dixxiplinati u fakkar kif oriġinarjament fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista din il-proposta kienet immirata għall pulizija u l-membri tal-Forzi Armati ta' Malta biss. Iżdissa se tkun estiża lill-korpi dixxiplinati kollha. Il-Gvern huwa kommess li jkompli jagħti aktar drittijiet u titjib fil-kundizzjonijiet lil ħaddiema kollha tal-korpi dixxiplinati. Fil-programm elettorali konna impenjajna ruħna li nagħtu dan id-dritt lill-membri tal-Forzi Armati u tal-Pulizija, però ħassejna li għandna nkomplu innaqsu l-anomaliji li hawn ukoll proposta elettorali li bejn l-erba' korpi dixxiplinati ma jkollniex anomaliji fil-kundizzjonijiet u drittijiet tagħhom. Din mhijiex l-unika proposta għal titjib fil-kondizzjonijiet tax-xogħol għal forzi dixxiplinati li qed jaħdem fuq għall-Gvern. Il-Ministru Abela rrefera wkoll għal negozjati li għaddejjin biex dawn il-ħaddiema u l-familji tagħhom ikunu offruti polza tal-assikurazzjoni b'saħħitha. Tu dawn l-aħħar 3 snin kienu diversi drittijiet ġodda li nataw lil 4500 persuna li jaħdmu fil-korpi dixxiplinati. Ewlenija fosthom id-dritt li jissieħbu f'union, iż-żidiet fl-allowances jew rati inqas ta' taxxa u l-għotja tal-pensjoni tas-servizz lil kulħadd. Carmelo Abela stqarr li huwa konfidenti li jekk il-kundizzjonijiet tax-xogħol ikunu aħjar dawn il-membri jagħtu servizz aħjar lil pajjiżna.